al Marvel Island, il locale d'opera. Il progetto ta' tinjiegħu Manuel Island hemmhekk suppost b'ħames snin imbena kollu Manuel Island u tinjiegħu b'ħames snin. Rajt l-lum ġurnata nitkellmu kważi 12 sena wara għadu Manuel Island qas inbeda. U tinjiegħu għal minn ma jafx, tinjiegħu laqas nofs sodom għabbena ta'. Tinjiegħu l-parti kbira il-North Side. In-North Side hemmhekk ġej blokk kbar għolin, jiġifieri nitkellmu Ocean Solar ma' dak l-ilma. It-towers propja ta' tinjiegħu għadhom ma mnewx. In-naħa tan-nord jirrajt id-diżenni. Blok, skużawni, blok tajb, jiġifieri littra mill-kaxxa. Le, mhux ta' Fort Cambridge, ben Fort Cambridge u dak li ġejja żviluppat. Slim ma l-baħar hemm. L-xale, l-baħar. Hemmhekk għajk ma se żball. Hemm xi tliet blokki. Ma tliet blokki l-għolin, ja? Jiġifieri xi pressjoni se jkun hemm fuq l-infrastruttura. Fuq traffiku. Iva. Ġejta għek ma stennex li tkun diskussjoni daqshekk interessanti. Jiena dejjem m'għejx ta' sliema. Il-proġetti huma sbieħ, imma għalija evidenti li għandna problema politika. Għax hekk inti tara ta' sliema kif kienet bl-Art Deco u kemm kienet sabiħa mal-frant ta' taslima, tajjeb, għax ma kienniex politika b'viżjoni, illum tara flats jiswaw kwarta miljun lira, bl-aluminium, arkitettura orrenda, sowa, u vera jiswaw il-flus, ma mhumiex sbieħ, mhumiex attractive xejn. Jiġifieri fis-70s, fl-80s, ma kienemx viżjoni, konna waqqaw l-isbaħ vilel, mansions, bidġonna qudiem il-baħar, u illum kull ma tista' tagħmelu illi tarhom fit-tratti. U għaż-żgħażagħ illum jaraw li tratti jgħidu kemm kienet taslima sabiħa. Biex tax tajt hekk kullum kien qed baqa' dal-postijiet imma meta tħallat il-vilel, il-mansions, ma il-biċċa kbira 90% huma flats illum huma koroħ. Issa li inti proponejt għal tinjiegħu, ovvjament kien within the guidelines, jiġifieri huma rridu pjanta b'ċertu mod, inti offrejtilhom, u ovvjament li jiġriu illi minħabba raġunijiet ta' flus, nimmaġina, tajjeb fis-sens illi tista' taqla' iżjed, daw is-sulari telaw għandek fortina qiegħda iżjed għolja mill-lukanda propja, jiġifieri m'hemmx dak il-planning illi ipproponow, mela għal xi raġuni, dik iż-żbuħija li kienu qed jissuġġerixxu ġiet distorta, xin il-kelma? Ekku. Għandik raġu, naqbel 100%. Li jt jisir, semmet fil-bidu, il-planning f-Malta jt hodgepodge. Management by crisis, najdu, hija, l-obżondan. Mux jt jisir, proper long-term planning. U din, ħafna, semmet, semmet, ħafna politika. Għara, biex il-politiċi, unfortunately, jaraw ċerpastin, għas-ħamsa, biex taħħar sena ma jaraw għall-elezzjoni. Iġbik, erbastin jaraw, ħamsa ma jaraw, dak huwa l-isbal, jiena qis. Il-franta ta' sliema, li nibnajdu aħna l-franta ta' Tower Road, għalija qisha dik, lack of planning, qisha nikopra dentatura mkissra. Jekk inti tara, jien meta tellajt jiena l-ewwel proġett bħala kontrattur, xi nitkellem xi kważi 30 sena ilu, il-kursi sana, il-sirka house hemmhekk, ħames sulari, kulħadd idu fis dal-għol ikollu ħames sulari. Sirka house, dik l-ewwel binja għolja, tellajt wara l-terminal
il-preluna. Imma, għamil għandek, għax ħames solar, etoli ħafna. Mela dak kien 30 sen ilu, un ba' bdejna 7, un ba' 8, it-tara il-Tower Road, li kien bena 8 solari, jew għamil 7 solari, 7 solari, illum ġenata u 9. Ma se toħu twaqqa dak il-bini li bnejt inti 10 sen ilu, toħroġ il-residenti kollha minn hemm, aspiċċajni, issa d-dinta tura mkissra, un ba' tfoq wara, għandek il-bini baħx, suppost bil-kontra jkun il-planning, ġifieri qudiem baħx u tolli fuq wara. Il-plot ratio basis, hemm bżonn jidħlu. Per-reżempju, jiena għandi nara il-proġett ta' Savoy Gardens, għandek il-Galaxy, tnejn tal-istessi ta' Kazan. U semmija jiena għax naf li Kazan li tiżviluppah mod iktar iżbaħ. Però l-awtor tal-pjanal fixkuluh u għalmej mela forget about it. Jekk inti għandek il-Galaxy, għal kbira bħal dik. Għal kieku sar holistic approach, ġifier complex development. Fej kollok, ħatiħ ċans jolli zew solari oħra, biex qed ngħid tolli jiġifieri 20 solar, tolli biex jħallilek spazju iktar mad-dawra u twieqi tal-kmamar tas-sodda mhux jħallsu ġo xaft, jħallsu fuq barra, ikollok iktar ambjent isbaħ. Imma dak ma sarx hekk. L-applikazzjoni hemmhekk hekk saret. Imma ma jiġifieri l-bord tal-mepa bdew jaqlawlu lex, bussa postolli, l-om barra ma forget it. Għan l-ħt iddu 5 solari, jew 4 solari kemm jettiskin, u ħalli ħemme. Ma spiċċajna, għalli għed, ħafna binni fxurxi. L-istess ħagġa għas Savoy Gardens. Kellu art kbira bħal dik, tħassara, l-lum ġeneral minn għandu il-gvern u l-mepa, għandu t-ingorġi xie, jek kemm art kbira, mela jgħar, għanzi, fil-fat, suppost il-mepa, per-fi għajdu li għawne, t-ingorġi xie, li jinaqdu s-sidin, Tikorġ l-istedin tal-artijiet jinaqdu, fejn għadu b'żviluppar, biex ikun hemm holistic approach. Lek għandu jkun. Imma mbagħad għandek artijiet kbar bħal dawk. Kienu ta' sit wieħed ma tiħx permezz biex jiżviluppa l-complex site. Ġifieri, għalija ġennata. Il-planning għandna bżonn naraw il-long term planning u jkun li jitpaxxa l-għajnej. Mhux permezz nispeċaw aluminium għaw boxes, biex in-boxes nibnu aħna. Sen kompli l-esposi. Li interessanti ju, illi ovvjament taslima għandu ċertu valur, ġiviri il-propieta f'taslima tiswa iżjed minn postijiet oħra, il-residenti għandhom interess, u għandhom ikollhom interess, illi l-ewwel nett u għaf l-interess tagħhom li jkun hemm iżjed nies f'taslima, bħalma qatt is-sewage se tkun problema. Mela, tiġa waħda, hemm interess għal-resident li jkun hemm daw iżjed nies fej għandek problema għall-parking, fej tiġa għandna problema tal-parking. U nibqgħu nżidu għaliex qed ngħidlek. Għax hekk inti taqbad kemm hemm tinje u kemm żdiedu, u issa qed nibnu barra dak kollu li jorejt il-Holiday Inn fej il-gvern għadu kemm bieħa 23 miljun lira u daħħal il-flus. Imma ara. Ara kieku tinja kemm daħħal iktar. Ekku. Prorata. Ekku. Ekku, le, juri. Ekku. Il-biċċa xogħli imma barra li inti ħadd dawk il-flus, għandek ma nafx kemm 400 appartament sewwa? Hemm iktar. Hemm iktar minn hekk. Jiġifieri huwa fl-interess. Tinbena 500. Huwa fl-interess tan-nies ta' taslima li jibqgħu deħlin daw in-nies kollha, mbagħad hemm il-parti kummerċjali. Jiġifieri min għandu business ovvjament jaqbillu jkun hemm dawk in-nies kollha f'taslima għax ovvjament se jmur jieħu iżjed kafe, se jixtri iżjed ħwejjeġ, dal-affarijiet kollha. Imma jekk inti tara x'qed jiġri fis-suq tal-propjetà fl-Amerika, l-Ingilterra, Spanja. F'Spanja għandek miljun appartament void. Da ovvjament bnow dawk l-appartamenti bil-flus ta' South America. Tajjeb, inti jekk inti taqbad l-Amerika illum, hemm total collapse fil-propjetà. Għaliex? Għax daw baqgħu jieħdu l-flus mill-bank u mbagħad illum għandek Citibank 9 billion telf, ġimgħa l-oħra, 7.